Madwar 4500 student minn aktar minn 100 skola f'Malta u Għawdex qegħdin jipparteċipaw fil-kampanja Żriera għall-istudenti imnedija minn Ambjent Malta. Lan ta' din il-kampanja huwa li minn età bikrija it-tfal ikunu malma u involuti f'dak li għandu x'jaqsam mal-ambjent naturali. F'din l-attività studenti tal-ewwel sena ingħataw l-opportunità jiżiraw żrieraħ biex jimmarkaw il-bidu tar-rebbija. Iż-żrieraħ li ngħataw lill-istudenti biex meta jikbru jitħawlu fl-iskoli u fid-djar tagħhom kienu jinkludu żrieraħ ta' pjanti indiġeni bħal siġret il-virgi, siġra taċ-ċipress, siġra ta' żnuber, siġra tal-arar u siġra tal-ħarrub. Uffiċjal xjentifiku Oli fih dan Ambjent Malta spjega kif l-inizjattiva wiżnet ukoll l-aspett edukattiv, b'materjal li tqassam kemm għand l-istudenti iżda wkoll għand l-edukaturi tagħhom. F'din l-inizjattiva wkoll aħna qed nagħtu lill-edukaturi kollha information pack bl-informazzjoni kollha fuq dawn il-pjanti u anke fuq din l-attività. U qed nagħmlu wkoll video ċkejken animation li jispjega lill-istudenti kemm kif għandna niżżeraw dawn iż-żerja, kif għandna nieħdu ħsiebhom u wkoll għaliex huma importanti.